F'Ħaltarxien ġie inawgurat bini li se jospita librerija pubblika u ċentru ta' tagħlim għall-komunità li sar permezz ta' fondi minn Norveġja. Wara ħidma intensiva ta' sentejn biex jiġu akkwistati il-fondi u jiġi riġenerat il-bini, ġie nnutat l-istat ta' abbandun li kien fih qabel u kif issa se jitgawda mill-komunità. Is-Sindku ta' Ħaltarxien Joseph Abela Gallia sostna kif huwa sodisfatt li issa l-ħidma tal-Kunsill tista' titgawda mit-Tarxiniżi. Huwa spjega kif dan kien possibbli permezz ta' skema Ewropea. Dal-fondi minn Norveġja ħarġu ġifieri skema, applikajna lihom bħala kunsill lokali, kwalifikajna u komplejna naħdmu biex dawn l-affarijiet jiġu riżultati tal-lum. Intant il-Ministru fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela stqar kif permezz ta' dawn il-fondi Ewropej qegħdin igawdu l-komunitajiet Maltin u spjega li l-ħidma tal-Aġenzija Servizzi Ewropej Maltin tagħmel dawn it-tip ta' proġetti aktar possibbli. Għalhekk huwa appella lil kunsilli lokali oħra sabiex jagħmlu użu mis-servizzi ta' din l-Aġenzija. Ħeġġeġ il-Kunsilli Lokali li jersqu l-qudiem anke għand l-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta biex jgħinuhom jittappjaw fondi li ġejjin mill-Unjoni Ewropea ħalli bekk il-fondi mhux biss jibqgħu fuq livell nazzjonali u nfakkar li pajjiżna akkwista l-akbar numru ta' fondi għal daw is-7 snin li nsabu fihom, imma importanti wkoll li jkollok numru ta' fondi li jinżlu fil-komunitajiet tagħna għall benefiċċju tal-komunità. Preżenti wkoll għall-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Gvernijiet Lokali José Herrera li qal kif huwa kuntent bix-xogħol u l-grinta li juri l-Kunsill Lokali ta' Ħaltarxien. Huwa tenna li dan huwa eżempju ta' kif kunsilli lokali jistgħu jagħmlu d-differenza fil-komunitajiet Maltin.